fil-mixja tal-progress. Noħolmu frasta ħnina għal-min twerwer mis-sess. Taqtiq ta' attenzjoni għax dan virus tiran. Iżda mal-għer nisaxħu u insibu fiqam. Spiċċati l-gwerra birda ma wiċna ġida l-gwaj. Minajr ma taf mislile sirt fit ma mejjet ħaj. Leħed ta' farraċ jidwi bis għajb nċertu nis li jgħidu b'ton solenni din bis marta tal-qsis. Innarħam għal xej taħbi l-istampa. Innarħam għaraħet jaqbad pampa. Ismi sar et nisma l-krib ta' huti. Ismi sar et joktru bil-minuti. Madwarna u ċokk imsewwes jiddakru xtili fju. U jekk taddija l-xar se jibqa' mill-futur. Flok tkun super fitrader m'hemmx vant jew il-punent. Kulħadd qed flanċa waħda u trid toqgħod attent. Innarħam għal xejn taħbi l-istampa. Innarħam għaraħ jabad vampa. Ismi sar qed nisma l-krib ta' huti. Ismi sar qed joktru bil-minuti. Miż-żewġ naħat ix-xema ddub jekk ngħidu biss li dan ma tadlu. Dan hu l-mument ma nibqgħux qlil nagħmlu l-kuraġġ il-kol flimkien. Innarħam għal xejn taħbi l-istampa. Innarħam għaraħ qed jaqbad vampa. Ismi sar et nisma l-krib ta' huti. Ismi sar et joktru bil-minuti. Innarħam għal xejn taħbi l-istampa. Innarħam għaraħ qed jaqbad vampa. Ismi sar et nisma l-krib ta' huti. Ismi sar et joktru bil-minuti. Innarħam għal xejn taħbi l-istampa. Innarħam għaraħ qed jaqbad vampa. Ismi sar qed nisma l-krib ta' huti. Ismi sar qed joktru bil-minuti. Innarħam